Se jkun qed jiġi estiż is-servizz ta' għajnuna psikoloġika lill-anzjani fil-komunità b'xejn, dan permezz ta' ftuħ ta' 3 kliniċi ta' psikoterapija li se jinfetħu fl-Imtarfa, Birkirkara u Żurrieq. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia li qal kif is-sena l-oħra dan is-servizz beda jingħata fid-djar tal-anzjani. Il-Ministru Farrugia qal kif mis-sena l-oħra madwar 250 anzjan għamlu użu minn dan is-servizz. Semma wkoll kif ix-xahar li għadda 118 anzjan kienu qed jagħmlu użu minn dan is-servizz, hekk kif issa tneħħew iżjed miżuri restrittivi. Bdejna bis-servizzi li kien qiegħed jingħata fid-djar tal-anzjani, issa se nkun qed nistenduh għall-anzjani li jgħixu fil-komunità. Imma nafu wkoll li apparti l-anzjani l-qraba tagħhom, speċjalment dawk li jkunu viċin ħafna tagħhom, jgħaddu wkoll minn ċertu problemi. Il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele qal kif dan is-servizz se jkun qed jingħata wkoll lill-qraba tal-anzjani. Ikollhom xi problemi li relatati mal-Covid kienu iżolati, ma kellhomx kuntatt, kellhom is-solitudni, ħajkunu jaċċessaw dan is-servizz b'servizz ta' psikoterapisti li huma professjonisti f'dan il-qasam li jistgħu jagħtuhom sija terapija individwali sija wkoll terapija ta' gruppi. Dan l-istazzjon tkellem ma' żewġ psikoterapisti b'waħda minnhom qaltilna kif se jgħinu lill-anzjani sabiex jissoċjalizzaw wara li kienu msakra fid-djar tal-anzjani. Iva naraw l-effetti għax fil-fatt kellna grupp ta' nies illi ma jixtiequx jinżlu sa fid-dining room, mela fejn qabel kienu jinżlu u jieħdu gost, issa qed isuwa diffiċli sabuha komda li jibqgħu fil-kamra. Allura qed ngħinuhom illi li jibdew jerġgħu joħorġu mill-kmamra tagħhom, speċjalment fin tal-ikel biex jibdew jerġgħu jissoċjalizzaw. Naraw naqra x'għandhom bżonn, ġifieri nagħmlu aħna kuntatt magħhom, nessessjaw ftit x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom u skont il-bżonn nagħtuhom is-servizz. Wieħed jista' japplika fuq is-sit activeaging.gov.mt jew minn formola li tinġabar mill-kunsilli lokali.